L-industrija tal-cruiseliners tħares lejn għawdex bħala prodott differenti minn Malta u dawk li jżuru l-gżira jibqgħu sorpriżi bl-esperjenza li jieħdu. Sostna Ivan Mifsud, rappreżentant ta' Seabourn Cruises pajjiżna, meta waqt żjara ta' wieħed mill-cruiseliners tal-kumpanija fit-tmiem il-ġimgħa dawwad il-Ministru għall-Għawdex Justyne Caruana fuq dan il-bastiment tal-lussu. Dan l-ewwel ħaġa jiftaħ tieqa ikbar lejn il-Gżejjer Maltin u jagħti l-okkażjoni lil in-nies jaraw verament kif forsi kienet Malta fil-passat. Illum Malta saret daqsxejn fast moving u tista' tgħid li Għawdex baqgħet daqsxejn kif kienet Malta fl-antik. U allura inħoss mill-feedback li nieħu mill-passiġġieri li jaraw Għawdex mod differenti u ħafna minnhom ikunu sorpriżi bis-sbuħija u bil-ġentilezza tan-nies. F'Għawdex jidħlu madwar 26 cruiseliner kull sena u jkun hemm medja ta' 600 ruħ fuq kull wieħed. Għaliex il-kobor tagħhom ivarja minn dawk li jġorru 100 għal dawk li jkollhom madwar 1800 persuna. Ħafna drabi dawn il-cruiseliners tal-lussu anke esklusivi iġorru fuqhom klijenti li kif ngħidu aħna jonfqu euro tajba. Ivan Mifsud jargumenta kif din l-industrija Malta u Għawdex m'għandhomx ikunu kompetituri għal xulxin, iżda komplementari u jfisser il-miġja ta' dan il-cruiseliner nhar il-ħadd bħala sinjal b'saħħtu. Il-fatt li ġie Għawdex kważi tista' tgħid fil-bidunet tal-istaġun tiegħu huwa sinjal ċar li Seabourn huma kuntenti ħafna bil-prodott Għawdex. Forsi minn ma jafniex aħna l-kumpanija tagħna inna kważi 12 sena nippromovu l-Għawdex bħala supplementary port of call għal Malta biex niftem aħjar mhux qed ngħid ejjew Għawdex minflok Malta, imma ejjew Malta u ejjew Għawdex. Dawk li jaslu Għawdex ikollhom eskurzjonijiet maħsuba lihom u jistennewhom ikun hemm tat-taxis dawk magħrufa bħala open buses lesti li jdawruhom Għawdex. Nies jaħsbu li għax gżira żgħira forsi xi bajjalaw jew lem imma mbagħad meta jinżlu u jaraw li hemm postijiet bħal Ġgantija, bħal Ramla Bay, bħal Ċittadella li llum hija bellezza ma tistax ma tiddiskrivix mod ieħor. Tista' tgħid li Għawdex tista' kważi l-Ingliż stands on its own feet, fis-sens li m'għandha xejn inqas minn Malta u għandha tista' tgħid x'toffri daqs Malta u forsi anki differenti minn Malta. U allura meta aħna mmorru l-fieri biex nippromovu l-Gżejjer Maltin, aħna ngħidu li Għawdex tipproponi different shore experience minn Malta u allura mhux qed jaraw extension ta' Malta, imma xi ħaġa kompletament differenti. Il-Ministru għall-Għawdex Justyne Caruana qalet li l-Gvern qed jaħdem fuq sensiela ta' inizjattivi bil-għan li Għawdex jibqa' joffri esperjenza mill-isbaħ lit-turisti illi jżoruh. Noffru esperjenza pjaċevoli lil dawn in-nies li jiġu jżuruna l-ftit sigħat, però huwa importanti ħafna li jieħdu impressjoni tajba biex ikunu jistgħu mhux biss imexxu l-kelma imma wkoll jerġgħu jiġu jżuruna.